Id-deputat nazzjonalista Graham Bencini ħareġ u ddefenda regolamenti estremi li ħal Partit Nazzjonalista fi sfond tat-terliq għall-kap bejn il-kontestanti Adrian Delija u Alex Borg. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista ipprojbixxa għal kollox li jsiru dibattiti bejn it-tnejn li qed jimmiraw biex imexxu lil partit wara r-riżenja ta' Bernard Grech ħabta u sabta. L-istess regoli jgħidu iswed fuq l-abjad li kemm Delija u kif ukoll Borg ma jistgħux isemmu lil xulxin f'kull intervista li ssirilhom individwalment. Quddiem dan kollu li qed jitqies minn bosta bħala assurd u surreali, id-deputat nazzjonalista Graham Bencini insista iżda li dawk huma ir-regoli. Inti taqbel li l-kandidati prospettivi għal kap ma jiddibattux bejniethom laqas biss jisemmu anke laqas jistgħu jsemmu l-xulxin. Dawn huma naturalment regoli. Iżda ftit huma li jaħsbuha bħal Bencini. L-istrateġista ewlieni fid-Dar Ċentrali, George Vital Zammit, li wkoll tqabbad ifassal il-Manifest Elettorali Nazzjonalista għall-Elezzjoni Ġenerali li jmiss, esprima nuqqas taqbil ma' dawn ir-regoli. Jien f'dinja ideali, naturalment, qabel ma wieħed imur għall-elezzjoni ta' kap, ikun hemm dibattitu fejn jinqasmu u jsiru mistoqsijiet fuq l-idejat tagħhom. Tajjeb, ġifieri jiena dik nara xi ħaġa normalissima. Jiena għalija proċess ta' kap, elezzjoni ta' kap, għandu jkun hemm proċess ta' discerniment, ta' mistoqsijiet, ta' skambju tal-idejat, jistaqsuhom il-ġurnalisti, jiena hekk nistenna, qed tifhem? Ma bla dubju, ġifieri jiena insegwi ftit il-politika, laqqas nista' nimmaġina jien li min issa sa' elezzjoni ta' kap. Allura kif se nkunu nafu aħna għax għandhom f'moħħhom. Anka id-direttur maneġerjali tal-Malta Today u ġurnalist veteran Xavier Balzan ikkundanna tal-regolamenti mill-Partit Nazzjonalista. F'kummenti fuq il-medja soċjali, Balzan sejħilhom regolamenti medjokri u strambi, waqt li xerret l-artiklu tal-Malta Today li jirrelata għat-tali ċensura mill-Partit Nazzjonalista.